Wara li l-ħamis il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar pakkett finanzjarju ta' 70 miljun euro ta' investiment fin-nies, l-ekonomista rinomat Dr. Gordon Cordina nnota l-injezzjoni ekonomika li qed jagħti il-Gvern mhux biss biċ-ċekk tar-rifużjoni tat-taxxa li jitla sa massimu ta' 140 euro li huwa żieda fuq sena ilu, iżda anke biċ-ċekk addizzjonali ta' rikupru mill-pandemija li se jfisser 100 euro oħra għal kull ħaddiem u student u d-doppju għal pensjonanti u l-persuni fuq l-għajnuna soċjali. Dr. Cordina saħaq li din l-għajnuna tal-Gvern hija parti minn politika ekonomika li salvat l-impjiegi bil-wage supplement u żammet il-qatt fl-inqas rata fl-istorja u issa qed tindirizza anke sfidi ġejjin minn barra. F'Malta, il-politika ekonomika kienet illi l-ewwel niddefendu x-xogħol u f'dan kien hemm suċċess tajjeb għaliex fil-fatt ir-rata ta' qatt baqgħet bejn wieħed u ieħor stabbli għalkemm kien hemm ovvjament setturi li ma setax ma jkunx li ma jbatux. Imbagħad wara li għadda dak il-perjodu u dik l-isfida, issa qegħdin naraw l-isfida taż-żieda fil-prezzijiet. Quddiem realtajiet oħra f'pajjiżi ġirien ta' Malta fejn il-prezzijiet tal-fjuwil u tal-enerġija għolew f'daqqa mola smewwiet anke f'jum wieħed, Dr. Cordina spjega li jkun dnub kieku l-Gvern iddefenda x-xogħol u ħalla l-valur tax-xogħol jonqos minħabba żieda fil-prezzijiet li qed tara d-dinja kollha. Għalhekk huwa sqar li din l-injezzjoni hija wkoll waħda ta' għajnuna lil ħaddiema u permezz tagħha r-rota ekonomika se tibqa' ddur. Huwa spjega kif dawn it-tip ta' interventi huma fost l-aktar importanti f'ħidma ta' Gvern. L-ekonomista magħruf li l-iswed jgħidlu iswed u l-abjad isejjaħlu abjad, irrikonoxxa li l-qagħda finanzjarja ta' Malta tippermetti l-Gvern iqassam pakkett ta' 70 miljun euro, kif wara kollox spjega l-Ministru għall-Finanzi l-ħamis li qal li minkejja li l-previżjonijiet lis-sena li għaddiet tagħlaq b'defiċit ta' 11.1%, issa dan mistenni jinżel 8.1% u bekk il-Gvern ikollu fejn iqassam iżjed. Għadu inqas minn dak ta' l-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej u għadu inqas mill-ogħla livelli li qatt kellu pajjiżna fil-passat ukoll. Jiġifieri jidher li jibqa' marġini ta' fejn nistgħu naħdmu mingħajr ma nipperikolaw il-sostenibilità finanzjarja. Quddiem l-awsterità sinonima f'Malta fil-kriżi finanzjarja tal-ewwel snin fid-deċenju ieħor, kif ukoll dik li għaddejjin minnha pajjiżi oħra minħabba l-kriżi tal-enerġija, Cordina qal li l-Gvern għandu dejjem ikun bil-għaqal u joqgħod attent fin-nefqiet tiegħu iżda mhux akkost li ma jinvestix u ma jgħinx lin-nies. Però ma naqbilx nissekaw iċ-ċintorin f'sens illi ma ngħinux il-min għandu bżonn biex ikompli jaħdem tajjeb jew biex ma naqgħux faqar u b'mod illi xorta nibqgħu sostenibbli. Għalija dak mhuwiex xi ħaġa li nistgħu nagħmlu, ma tfissirx dak li nissekaw iċ-ċinturin b'mod għaqli.